By the way, jippreżenta Gabriel Lija. Il-lejla tajba jiena Gabriel Lija u nilqa' l-edizzjoni oħra ta' dan il-programm ta' diskussjoni għaż-żgħażagħ By the way. By the way, illum b'suġġett naħseb interessanti ħafna. Probabilment forsi qed tgħidu hija dan kull ġimgħa jgħidilna hekk, imma illum intom li tħossukom hekk bħajja impenjata li forsi jgħidulkom you're busy as a bee, tħaltu perfett għal dal-programm tajjeb illum se niddiskutu ftit dwar in-naħal imma aktar minn hekk iż-żgħażagħ impenjati biex iħarsu in-naħla Maltija. Jiena meta skoprejt dwar din il-ħidma żgur qed li b'xi mod jew ieħor irrid nagħtihom spinta u ngħinhom ukoll ixerdu l-kelma dwar din il-ħidma interessanti ħafna. U miegħi bi pjaċir għandi lil Dylan Farrugia. Grazzi tal-istedina, Gabriel. Min qalbi. U tingħat ukoll għal darb'oħra Deborah, youth worker ta' aġenzija żgħażagħ mill-ġdid nieħdu pjaċir naraw anke magħna fl-istudio. Grazzi raċċettajtu l-istedina tiegħi, insellu għal Neil, tajjeb, Neil ukoll żagħżugħ ieħor bħalek. Impenjat ukoll fil-fondazzjoni li l-NGO li għandna però llum daqsxejn indispost. Ekku. Daqsxejn ħankun jiena biss illum. Ekku, m'hemmx tagħmel iddisappuntana fl-aħħar minuta u ħalimmissi ħanħossu n-nuqqas tiegħek. Ħafna. Idej kol iddam minnek, Dylan. Mhux ħanħu għalija imma. Dylan. Bil Għanibdew ftit dwarek tajjeb ftit inti xed tistudja l-ġurnata, x'delizzi, darba jiena ult għajna f'boat party. Dik l-unika laqgħa li kellna. Storja darba oħra. Eżatt. Le, jiena Dylan għandi 27 sena, bħalissa student tal-mediċina fit-tielet sena tal-kors, imma apparti minn hekk għamilt baċċellerat fil-bioloġija u maġisteru wkoll fir-riċerka, ġifieri apparti bħalissa l-istudju tiegħi tal-mediċina u waqt dal-maġisteru kont qed nagħmel il-masters sewa sew it-topic kien fuq in-naħla Maltija u l-ġenetika tagħha. U sewa sew kien fuq sfortunatament sfida li naraw fin-naħla Maltija. Milli sfortunatament qed titfaħħa f'xifer ta' riskju ta' estinzjoni hekk ma nagħmlux xi ħaġa llum qabel għada. Napprezzaw illi Malta anke bħala l-isem ta' Malta hemm rabta vera intima man-naħla Maltija u mal-għasel. Għal min ma jafx ukoll Malta jaf għandha l-etimoloġija tagħha minn fejn ġejja. Bħala kelma. Ekku, bħala kelma mill-kelma melite. Milli tfisser bil-Grik għasel ħelu. U min jagħmel l-għasel in-naħal. Allura napprezzaw li tul dawn iż-żminijiet kollha f'dawn il-gżejjer kien hawn popolazzjoni speċjali ta' naħal tal-għasel illi kienet jagħmel dan in-naħal bnin u tant kien bnin illi dawn il-gżejjer Malta waħda minnhom ġiet imsemmija għal dan il-prodott Malta. Meta kont żgħir kont immaġinak li Le, tajli kif. Ġifieri meta kont żgħir kontu tmorru forsi fil-kampanja, eccetera. Kellek dilajn ħanejtek għan-natura. Għalkemm anke nies fil-familja tiegħi ġifieri huma bdiewa pereżempju. Minn fejn milli ma nafx. Aħna jiem iż-żurrieq. Ġifieri nħata wara l-mina ngħidula. Ekku nsellmulhom kollha sewwa. Kollha kemm huma. Ġifieri għandi fil-familja, il-papa tiegħi bdiewa, n-nanniet, ġifieri kollha nisisom tal-art taf kif. Imma qatt din tal-naħal u r-rabta mal-beekeeping u apikultura iktar ġiet waqt l-istudju tiegħi tal-masters. U ħassejt illi jeħtieġ illi nagħmlu xi ħaġa konkreta u xi ħaġa prattika biex dal-insett illi tantu importanti li kważi dal-insett speċjali gżejjer Maltin illi anka simna ġi imdakkar, skużawni l-espressjoni. Rajtu kif tafaħħilna imdakkar. Ġi mdakkar minnu li sem tagħna sew bħala Maltin. U waqt li kont qed nagħmel dan l-istudju tiegħi kien hemm naħħal partikolari kellu din l-istess passjoni, Ebner Joe Podiġix minn hawn insellimlu u ħassejna dil-bżonn u ħlaqna dil-NGO biex b'mod konkret u b'mod attiv nibdew nżidu iktar l-arfin fuq isma' għandna naħla tagħna, naħla Maltija, x'qed isir. Aħna ewer li għandna naħla Maltija jew maħniex. Kemm aħna konxi ta' dan kollu. Ekku, kemm aħna konxi. U nirringrazzja lilek jiġifieri bħal għax ikunu
programmi bħal dawn li jtuna l-opportunità biex ovvjament inċerdu il-messaġġ tagħna biex mhux biex inċerdu il-messaġġ biss imma biex nżidu darfien ukoll fil-pubbliku in ġenerali li forsi mhux konxu tal-ħlejqiet speċjali li hawn madwarna. Ekku, interessanti wkoll għamel bdejnek saqsejtu, menti trabbi n-naħal, ġifieri su jiena toġobni fik nammira dil-kwalità wkoll li inti qed tirsisti daqshekk. Imminti personalment m'intix naħħal. Jien minix naħħal għalkemm ikolli ħafna kuntatt ma' naħħal ovvjament minħabba l-rwol tiegħi fih dan il-fondazzjoni għax in-naħħal huma stakeholders importanti u ewlenin fit-trobbija tan-naħal ovvjament għax imnalla jkunu huma. Jien personalment minix naħħal, però forsi l-qudiem nara lok jekk ikolli daqsxejn ċans illi għadha fit għadha nkun naħħal. Għaliex le, qed titgħallem ħafna dwar din is-sena wkoll. U tapprezza li meta jkollok l-esperjenza mal-naħal tal-għasel u isek tisker, verament tisker, inti tiftaħ il-kaxxa, tardaw ħlejqiet, jaħdmu għal-kolonja, bliktar mod altruist, ma jimpurtawx minnu infushom. Issa tard spjeganna verament hija esperjenza sabiħa. Għax ħafna ikunu forsi kurjużi wkoll ta' kif jaħdem in-naħal. Debor nisimgħu din l-esperjenza ta' dan iż-żagħżugħ 27 sena li ma baqax sempliċement mal-istudji tiegħu imma mar lil u issa nistgħu ngħidu li hu impenjat fil-qasam tal-volontarjat għaliex din il-fondazzjoni hija kollha kemm fuq bażi volontarja, forsi tinna inti anke mill-perspettiva tiegħek ta' ħaddiema li taħdem mod kontinu ta' kuljum ma' żgħażagħ, x'inhu mal-benefiċċji ta' meta żgħażagħ anki jinvolvu ruhom fil-volontarjat. Wara l-ewnet proset vera tal-ħidma vera interessanti u qatt ma kont smajt biha l-fondazzjoni. Il-benefiċċji nemmen li huma ħafna. L-ewwel nett il-fatt li qed tara f'xħilit għandek u tużom fi spazju li tista' servi l-komunità diġà huwa sabiħ minnu nnifsu dik il-ħaġa. Minn barra fek naħseb il-volontarjat jibnilek ħafna kuntatti li tul ħajtek imbagħad tħassibhom utli anke forsi għad-dinja tax-xogħol, forsi għandek kuntatt li bnejt minn komunità fil-volontarjat li l-qudiem ħassibu utli. Jista' jkun li il-volontarjat mhux dejjem ħajjider wartu żgħar għax ma jkun mingħajr ħlas. Nafaċċer hemm ħafna żgħażagħ li xi ninsemmilhom volontarjat jgħidu li ma dam mingħajr ħlas. X'għan nieħu minnu. Ma fil-verità naħseb il-ħlas jiġi wara il-long term, il-benefiċċju long term għax kif qed ngħidu tibni kuntatti, tibni lek innifsek esperjenzi ġodda, komunitajiet, ħbieb ġodda. So iġib ħafna benefiċċji miegħu. U anke wkoll li l-lum il-ġurnata l-employers qabel ma jimpjegaw ħaddiema jista' jkun li jifavorixxu dawk in-nies, dawk iż-żgħażagħ li jkollhom esperjenzi ta' volontarjat fuq is-CV tagħhom. So dak huma wkoll parti mill-benefiċċji utli li wieħed jista' jkollu jekk jinvolvi ruħu fil-volontarjat. Ekku, mill-esperjenza tiegħek kemm tikkalkula li tiddedika sigħat għal din il-ħidma? U forsi tina kemm ilha sal-fondazzjoni. Xi drabi naħseb niddedika aktar ħin għal-volontarjat mill-li per eżempju għall-istudju, issa fiex meta jkunu ġej l-eżamijiet, nibda naqra kif nibbilanċa daqsxejn it-tnejn li huma ovvjament mill-kors ta' mediċina huwa impenjattiv, però kif qalet tajjeb Debora, messaġġ li verament wieħed f'moħħi meta tkun qed titkellem fuq volontarjat u kollha punti vera kif semmejt inti, kollha applikabbli. Messaġġ wieħed li vera baqali f'moħħi kien li fil-volontarjat tirċievi iktar milli tagħti. U forsi f'dinja fejn nagħtu ħafna valur lil flus u l-aspett finanzjarju u x'ħan akkwista jien personalment, illi tikkontribwixxi fil-volontarjat apparti l-aspetti kollha li semmejt inti Debra pereżempju ta' impjieg illi anke l-employers jaraw il-ċatt imperjat fil-volontarjat jgħidu isma' da forsi għandu xi ħaġa iktar minn l-oħrajn, mhux l-oħrajn ma jkunux tajbin. ċerta skills. Ekku, ċerta skills. Ekku, ċerta ħiliet illi trid jew ma tridx ikollok tibnihom fil-waqt il-volontarjat ukoll. Kif ħan immanagja proġett, kif ħan wassal il-messaġġ tiegħi. Skills illi mhux neċessarjament inkunu edukati fuqhom waqt korsijiet pereżempju formali ta' korsijiet l-università, mhux l-università, sekondarja, primarja. Jiġifieri hemm setta skills naħseb jiena illi tista' ġibhom biss jekk tbill
ma' din id-dinja tal-volontarjat. Kemm qed juża metafori sbieħ, ġifieri. Ħaninżalek il-kappell. Juża l-Malti tajjeb qudiem. Ejja, juża l-Malti tajjeb. Kemm ilha li twaqfet issa Mela, l-fondazzjoni? il-fondazzjoni, mela, jien kif qedtilkom bdiet nibtet mill-masters tiegħi. Il-masters biċċajtu fl-2022, kien f'dak l-istess żmien li bdejna nifformaw ruħna bħala speċi din il-koalizzjoni ta' nies li ħanamlu xi ħaġa u ġejna reġistrati mod uffiċjali fis-sena ta' wara, 23, fl-2023, ġifieri kull minna noperaw jisu sentej. Tajjeb. Sentej. Ekku, sentej. Sentej ta' ħidma imma li tajjeb ngħidu illi iż-żagħżugħ li għandna qudiemna ġie rikonoxxut ukoll issa li għaddiet propju għal-ħidma volontarja tiegħu. Ejdinna Ħammar li wiċċi issa. ħammar lek wiċċek mill-bidu Tot tal-programm. imbarazzani. Mill-bidu tal-programm ħanibda nħammar lek wiċċek. Ejdinna ftit dwar dan il-premju. Mela, ara. Għaliex naħseb li kif qed nitkellmu dwar dan is-sens tarfien u issa ħerqan ħafna biex taqsam magħna anki għaxin kurjuż isma' il-naħla x'tista' tallimna. Hemm barra x'messaġġi nistgħu nieħdu, imma tajjeb nitkellmu ftit ukoll dwar dan il-premju. Ara. Kif qed ngħidu l-ħidma tiegħi bdiet ovvjament jiena kofundatur insomma ta' din il-fondazzjoni u mindu bdejna noperaw dejjem kien hemm din isa il-mistoqsija, il-problema rigward naħla Maltija, mela kulħadd kien konxu li għandna naħla Maltija, naħla produttiva, naħla speċjali, naħla unika. U anka sottospeċi tagħha, is-subspecies tagħha hija endemika l-Gżejjer Maltin. Jiġifieri ma tinsab imkien iktar ħlief fid-dinja, ħlief fil-Gżejjer Maltin. Jiġifieri jekk il-mod kif imsawra sewwa l-għamla tagħha tintilef mill-Gżejjer Maltin, ħadd tintilef mill-wiċċ id-dinja, ġifieri kważi dinja parti mill-wirt naturali tagħna wkoll illi aħna bħala Maltin aħna fid-dmir ukoll li nipproteġu. U ġejtu ukoll b'dal-Gżejjer ta' Malta. Ġejtu l-ewwel nies Speċifikament ġifieri. B'turija ta' apprezzament li t-tim Malti tal-performance inkredibbli li għamel il-ġimgħa l-oħra mal-Finland għalkemm tlifna kienet verament performance tajba. Imma fuq ta' tal-flok għaw l-ewwel vers għal-innu Malti lil din l-art ħelwa. U tistaqsi din l-art ħelwa. Din l-art ħelwa x'inhi din l-art ħelwa? Din l-art ħelwa l-ħamrija, il-ġebel li nirfsu fuqha, il-ġeoloġija. Ma naħsibx, din l-art ħelwa hija aħna l-Maltin. Din l-art ħelwa hija il-flora, il-fauna li hawn madwarna, il-flora u fauna li naħseb jiena jekk ikolli ngħid, naħseb kważi hija iktar Maltin minna l-umani għax ilha tagħmar fil-Gżejjer Maltin bil-ħafna iktar minna. Jiġifieri aħna rax responsabilità għandna illi dawn il-flora u l-fauna u s-sura ta' dawn il-Gżejjer nieħdu ħsiebhom ħalli mhux biss ingawduhom aħna, imma anke minn ġej warajna jibqgħu jgawduhom. U fost dawn il-flora u l-fauna, ġifieri ovvjament il-nix tiegħi hija n-naħla Maltija. Imma napprezzaw ukoll li b'sens wiesa hemm ħafna flora u fauna Maltija u anke l-karattru tal-Gżejjer Maltini li hu uniku għal dawn il-Gżejjer biss. U kif qed tgħidilkom insomma il-qisu it-topic tiegħi huwa naħla Maltija. Sibtu ħajħalbinna jinta. Le, Sibtu mhux ħajdinna ġifieri fuq dal premju, sibtu ħajdur li magħha. Illi hija waħda U għat jaħmar. mir-rikkezzi li għandna f'dan il-pajjiż tajjeb waħda mill-wirt naturali. Għax kif qed ngħidu biodiversità unika u l-prodotti li tina wkoll. L-għasel bnin illi nafu. Nużaw ħafna riċetti. Ħafna riċetti li u mhux biss, anka ġifieri jekk tħares ftit il-vokabolarju illi jintuża wkoll fl-apikultura. Kważi għal kull terminu li hemm fl-apikultura hemm it-traduzzjoni tiegħu bil-Malti. Jien naf ngħidu iż-żgħiri li jgħidulu brut tan-naħal duqqajs. Meta jiswormja ġifieri meta jinfired biex imur jagħmel kolonja oħra, jofroħ. Ġifieri postijiet marbutin man-naħal wit il-għasel. Ġifieri hemm ħafna rabta l-imġieba il-mellieħa. Hemm ħafna rabta mal-naħla Maltija u dawn il-Gżejjer b'sens illi
huwa parti mill-ambjent naturali u l-biodiversità, imma wkoll kulturalment magħna. U tajb li nżommu għaf moħna di. Forsi ħanaslu s-sadeba. Ej, nasib wasalna messaġġ. Le, kifet ngħidilkom ħassejn ħtieġa li jkun hemm daqsxejn iktar awareness u għarfien li jismana naħla Maltija u hemm ħtieġa ta' konservazzjoni u fost waħda mill-ewwel inizjattivi li bdejna mill-bidunet u li kważi għal dal-aħħar sentejt operazzjoni kienet il-flagship initiative tagħna biex ngħidilha hekk. Kienet sabiex in-naħla Maltija tkun l-insett nazzjonali. U forsi anka semmija forsi li qed jarawna jew telespettaturi ma jawna xieġu. Tnejn huma forsi. Semmija u telespettaturi ma tisegwina bil-filmat. Forsi asuma aware mill-fatt li jisma' bħalma għandna l-insett bħalma għandna l-asfur nazzjonali il-meril. Għandna l-pjanta nazzjonali widnet il-baħar, għandna il-krustaċi nazzjonali l-qabru, il-famoż qabru. Għandna issa wkoll l-insett nazzjonali illi kienet parti minn inizjattiva tal-fondazzjoni li puxxajna verament għalija biex inkomplu nżidu dan l-arfin u iktar protezzjoni b'sens wiesa u olistika illi jisma' issa l-insett nazzjonali sar in-naħla Maltija. U jekk forsi. U tħossok gburi, u għandek għal xiex tħossok gburi. Kien xi ħaġa oħra l-insett nazzjonali? Kif? Le, kienet pożizzjoni vojta. Kienet pożizzjoni vojta. Eżatt. Gburi mhux fis-sens illi ovvjament wasalnija fit-tmiena b'suċċess kien ta' sodisfazzjon kbir u li kieku ma kontx impenjat f'din l-NGO ma kontx nasal dak is-sodisfazzjon. U koll li personali, ġviri livell personali, dik l-inizjattiva li għamilt fih dan l-NGO, empowerjatni u koll bħala persuna biex namel affarijiet oħra, proġetti. Koraġġitek biex inti tasal. Ekku, ġviri. Mux sempliciment jitem problema, imma tasal għal soluzzjoni. Prosit. Ġviri, din orbota mal li kienet tajt Debora, daw l-skills li forsi mux daqsek fuċċek, imma li jkunu qed jikbru hemmhekk minn kważi qasbis tirrealizzhom meta tkun involut fil-volontarjat. Għax biex ngħid għax baqa' ma l-nix imma ħanida jien. U ġie rikonoxxut bħala żagħżugħ tas-sena fil-qasam tal-volontarjat. F'dan il-premju dan ir-rikonoxximent illi jingħata qatt b'sart f'dik is-serata ġifieri meta mortu hemmhekk. Immaġinajt li ħadd inżel minn fuq. Assolutament le u biex nikxef naqli l-ommi wkoll qalt li isma' preparajt xi diskors forsi qalt li ħalli just in case qiltilhom li nħanieħdu ma' u mort hemm mingħajr diskors dawk il-kentejn li dakinhar kienu spirit of front anzi bleċitament irnexxiel nagħmel sentenzi li jagħmlu sens. X'isima l-mama? Rita. Mela nsellu għalik Rita. Għax ovvjament bleċitament. Imma verament ma pretendejx li ħankun qed niġi premjat dakinhar. Le ħadd pjaċir ħafna għaliex kif qed ngħidu, forsi ftit nitkellmu dwar il-ħarsien tal-patrimonju, meta nitkellmu dwar volontarjat u l-fatt li kien hemm isu dal-vakum tipo ta' x'inhu l-insett nazzjonali u intom irnexxielkom tellaw in-naħla fuq pedestal biex nipproteġuha xi ħaġa ammirevoli ħafna. Debora forsi hawn min qed jisma'na u jgħid isma' in-naħal mhux wisq jinteressawni. Imma mill-konverzazzjoni tagħkom nixtieq nimpenja ruħi fil-volontarjat u għad kif jista' jsib opportunitajiet ta' volontarjat illum il-ġurnata. Sewa mela l-ewwel naħseb tajjeb li wieħed jibda minnu tipo u x'jaħseb li jinteressah jew x'jara li huma l-interessi tiegħu jew il-ħiliet. L-ewwel tajjeb tibda minn hemm għax anke eżempju fuq il-posta biex tapplika l-xogħol indejjem tarenti fiex intajjeb. Anke jekk nazzarda ngħid li ġieli jkun hemm opportunitajiet volontarjat li tħalta li jom tkun komda fihom imma xorta ħadd minnhom, ġifieri mhux dejjem bil-fors l-opportunitajiet tal-volontarjat ħajdru dejjem eċitanti. Ġifieri tista' jkun hemm dawk l-opportunitajiet ukoll. Però tajjeb li ngħidu li anke l-Aġenzija Żgħażagħ ħadmet fuq direttorju online riċentament fejn l-organizations li huma reġistrati magħha huma l-listjati f'dan din il-lista fuq dan id-direttorju. U jekk wieħed ikun jixtieq jaċċessah jista' jidħol fuq il-website u.gov.mt jiskrollja inizzel l-isfel, eżatt, skużani tal-klim qed l-isfel u fejn publications wieħed jista' jsib dan id-direttorju online. Hemmhekk hemm il-kuntatti tal-organizzazzjonijiet u jekk xi ħadd jagħmel kuntatt magħhom
jistgħu jgħidulu x'opportunitajiet ta' volontarjat hemm. Tajjeb li ngħidu wkoll li l-volontarjat jista' jkun ukoll fuq livell Ewropew. Jekk wieħed jidħol fuq is-sit programs.eurodesk.eu jista' jaċċessa dawn l-opportunitajiet. Eurodesk bażikament hija organization barra minn Malta li għandha links ma' organizations Ewropej u fiha dawn l-organizations jagħtu opportunitajiet li żgħażagħ biex ikollhom opportunitajiet ta' volontarjat barra minn Malta. Mhux biss volontarjat imma dawn jistgħu jkun hemm ukoll ta' akademika, xogħlijiet, imma ħabba li dan it-topiku tal-volontarjat tajjeb li ngħidu li dik l-opportunità wkoll. Interessanti ħafna. Dylan. Kelmu. Għatt għamilt volontarjat lil minn naħal? Għamilt fażi wkoll għax kont immur sekondarja Safi College jiena kont impenjat ma' Salesiani bħala animatur. Hemmhekk kienu jiġu organizzati diversi attivitajiet miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ u s-Salesiani f'dan il-qasam huma speċi Pionieri. Ekku. U kont impenjat bħala animatur, għamilt fażi wkoll. U l-istess esperjenzi li tidħol għalihom mingħajr ħsieb ta' xejn u kważi naħseb kont impenjajt ruħi għax sħabi kienu impenjaw ruħhom f'dawn il-wett u jgħan nidħol magħhom jiena. Imma titgħallem anke l-esperjenzi li jkollok ma' żgħażagħ li tiskopri iktar fuq kien nifsek tispiċċa. Tiskopri iktar x'inhu mal-passjonijiet tiegħek, x'inhu tajjeb għalik, x'mhux forsi daqshekk preferut għalik, ħiliet illi jisma' jekk tgħid isma' jekk diħa daħdem daqsxejn fuqha, probabbli ħanbrilla fiha mela tajjeb illi nibda nużaha. U probabbilment inkonxjament mingħajr ma taf dik l-esperjenza ta' volontarjat ma' Salesiani għenitek biex imbagħad anki l-qudiem b'dak is-sens ta' attiviżmu tibqa' impenjat din id-darba ma' f'dak li għandu x'jaqsam mal-flora u l-fawna. Dan huwa by the way illum qed niddiskutu in-naħal u ħafna aktar minn hekk se nifqgħu għall-waqfa niġu lura biex nitkellmu ftit dwar l-isfidi u x'nistgħu nagħmlu aħna wkoll biex nipproteġu in-naħla Maltija. Minn hawn ftit ieħor. By the way, jippreżenta Gabriel Lija. By the way, ikompli l-lum qed niddiskutu l-naħla Maltija, l-preservazzjoni tagħha qabel inkomplu nixtieq nieħu l-opportunità wkoll nirringrazzja lit-tekniċi tagħna lill-Art Ermizzi, l-Mario Zerafa u l-kumplament tad-diriġenti ta' Beacon Media li bis-saħħa tagħhom ukoll nkunu nistgħu inwaslulkom il-programm By the way minn ġimgħa għall-oħra u nirringrazzjaw ukoll lilkom is-semmija li tikkorrispondu għax kienet ħateħilli f'daqqa waħda tikkorrispondu magħna wkoll nieħdu pjaċir bil-kummenti sbieħ tagħkom. Dylan, kull darba kien ngħidlek Dylan. Vizzju kraħ, imma l-mamerita tagħmel għalija nkella. Tajjeb, u jiġi xi nofs iż-żurri wara l-bib tagħna. Qabel waqafna kont qed nsemmi jiena l-isfidi. X'taħseb li llum il-ġurnata huma l-isfidi primarji tan-naħla Maltija? Huwa l-bini eċċessiv, it-tibdil fil-klima, x'taħseb li huma l-isfidi? Ara, ftaħt ktib li naħseb nistgħu nagħmlu sigħat fuq sigħat nitkellmu fuq. Nipprova nżomm ruħi konċis imma. Fimni fadallek jesu xi 3 kwarti. Alright. Mela, l-isfida ewlenija tan-naħla Maltija hija it-taħlit illi jsir ma' naħal tal-asel li joħor importat. Ovvjament nifhmu li l-apikultura mhijiex biss iż-żamma ta' dawn is-sottospeċi li huma endemiċi, ġifieri dak l-att ta' biodiversità, imma wkoll hemm aspett kummerċjali għall-apikultura ovvjament, il-produzzjoni tal-asel u prodotti oħrajn li huma relatati mal-apikultura. Issa ovvjament nifhmu minħabba forsi jien ngħidilhom maħniex aware biżejjed illi fost in-naħala ġifieri illi jaħsbu illi pereżempju n-naħla Maltija mhix produttiva biżejjed f'termini ta' għasel, allura jgħidulek ħanġib naħal tal-għasel minn barra. Issa peress illi dan in-naħal tal-għasel meta mbagħad jkun jinsab fil-Gżejjer Maltin ikun jitħallat man-naħla Maltija, nibdew naraw illi fin-naħla Maltija nibdew naraw il-ġenetika tagħha li tibda titħallat. Allura, dawk l-adazzjonijiet
illi qegħdin hemmhekk li evolvew tul dawn il-mijiet jekk mhux eluf ta' snin kollha sabiex għamlita reżiljenti għall klima Maltija, tifhem kważi kważi b'mod awtomatiku l-istaġuni u meta jenqalbu, eżempju prattiku. Meta tkun ġejja r-rebbija, in-naħla Maltija tirrealizzahda, allura x'tagħmel? Taf illi fir-rebbija jkun hemm ħafna wart, allura tibda tkabbar il-popolazzjoni tagħha ta' ħaddiema. Biex ovvjament il-ħaddiema jmorru jiġbru kemm jista' jkun nektar ħalli mbagħad imorru lura u jkollha ħafna riservi tal-għasel. Imma mbagħad ikun ġej is-sajf u mod prattiku ir-reġina li hija il-fabrika speċi li tagħmel il-bajt li minnhom joħorġu l-ħaddiema, pereżempju, tirrealizzahda b'mod awtomatiku. Għax ovvjament evolvit fil-Gżejjer Maltin. Allura x'tagħmel? Taf li ġej is-sajf, nixfa, sħana, riżorsi ftit li xejn, allura tibda tnaqqas il-produzzjoni tal-bajt tagħha. Ħalli ovvjament tkun preparata, ħalli mhux imbagħad ikollha ħafna popolazzjoni ta' kolonja, ovvjament daw jispiċċaw mutu bil-ġuħ. Dawn kollha azzjonijiet li narawhom minħabba dal-evolviment li rajna b'mod naturali u tajb li nsemmuha. In-naħla Maltija m'għandix taqsam ma' nisimgħu b'razzes ukoll oħrajn Maltin, pereżempju l-gendus Malti, it-tiġiġa Maltija, il-moża Maltija. Ma nħawdux dawk it-tlieta li għadni kif semmejt ma' naħla Maltija, għax dawk it-tlieta huma kollha ġew in eżistenza b'mod artifiċjali bil-bniedem għax il-Malti. Bit-taħlejt li għamel il-Malti. Ekku, b'mod selezzjoni artifiċjali kienet, totalment. Imma nirrealizzaw li naħla Maltija hija parti l-ewwel net mill-biodiversità Maltija għax ilha tagħammar fil-Gżejjer Maltin għal dawn is-snin kollha. Tajjeb li din distinzjoni nżommuha f'moħħna. Riċentament kien jiġu importat ħafna. Ekku, mhux riċentament biss, ilna naraw din l-importazzjoni mill-70s, 80s, 90s, ġifieri l-importazzjoni ilha ġejja. U napprezzaw ukoll illi l-importazzjoni ma jiġux biss naħal tal-għasel, koloni ta' naħal tal-għasel, imma jiġu wkoll pereżempju mart li jaffettwa naħal tal-għasel u jaffettwa wkoll dakkar oħrajn, insetti oħrajn illi aħna minn għalina mhux inħallu impatt fuqhom, imma anke dan il-mart li jaffettwa lil naħal tal-għasel jaf ukoll jaffettwa lil dawn id-dakkara l-oħrajn. Jiġifieri nżommu f'moħħna wkoll dak l-impatt indirett. Jiġifieri din it-taħlit li qed naraw minħabba l-importazzjoni ta' naħal tal-għasel li ġej minn barra, anka l-mod kif tidher, u din hu gost insemmija għax hija xi ħaġa viżwali u napprezzaw daqsxejn iktar. Ġifieri fid-dera kien hemm tibdil ukoll. Ekku, napprezzaw li il-morfoloġija tan-naħla Maltija fil-fatt kienu jsemmuha in-naħla sewda. Għax propjament din in-naħla tal-għasel Maltija hija għandha żaqqa sewdieni. Mhux b'dawk l-istrixxi sofor illi tipikament naraw fit-televiżjoni li minn għalina hekk hija s-sura tan-naħla tal-għasel kollu, mhux minn dan. Tajjeb, ġifieri anka il-mod kif tinbidel. U tul is-snin ukoll anke nitkellem man-naħala ġifieri, anka waqt l-istudju tiegħu tkellimt magħhom. Qaluli pereżempju li raw in-naħal tagħhom qabad jisfar. U hemmhekk naraw indikazzjoni ta' dat-taħlit li sfortunatament qed jiġri. Tajjeb, u imma dat-taħlit isu ħagu l-avukat ta' xejn ma jista' jaqfu ħadd. Issa, mistoqsija tajba għamilt Gabriel. U dik hija fil-fatt waħda mir-raġuni għax l-idea tal-inset nazzjonali ma naħsbux illi omna darba għodwa minnhom fost l-oħrajn u għedna taf xi tkun idea tajba illi konna l-inset nazzjonali tkun naħla Maltija. Din l-inizjattiva kienet imsejsa fuq studju legali li għamilna u rajna li waħda mill-metodi sabiex din in-naħla Maltija tkun verament protetta b'mod holistiku tkun illi tiġi dikjarata bħala inset nazzjonali. Għalfejn inti saqsi? Għax b'mod awtomatiku, jekk inti qed tiddikjara bħala inset nazzjonali, l-entitajiet governattivi qed jollula daqsxejn l-istatus għax issa di saret issa simbolu ta' flora u fauna. U ħajjagħmlu kull mezz possibbli biex jipproteġuha. Fost l-oħrajn forsi anka di tkun diskussjoni li anka issir b'mod wiesa fis-settur tal-apikoltura, nibdew nikkonsidraw illi ikun hemm dan il-ben illi naħal tal-għasel minn barra ma jibqax jidħol għal raġunijiet li semmejt. Fosthom ewlenin huwa illi l-ewwel nies ħanifqu minn dawn ir-riski li għandna li jaf jidħol mart. U dawn ġaġraw fil-passat li jidħol mart minn barra relatat mal-apikoltura ġaġrat fil-passat. Fosthom insemmu l-varroa illi kważi din isa qurdiena
illi ovvjament xogħol il-qurdiena huwa li tieħu minn nutrienti tan-naħal u din fi snin designijiet għamlet ħerba sħiħa mill-apikultura Maltija, ġifieri. U hemm art ieħor illi hemm madwarna li għadu ma daħalx grazzi tal-Alla fil-Gżejjer Maltin sissa, imma kważi qed nirriskjaw li dan il-Malta bada jispiċċa fil-Gżejjer Maltin għad-dannu mbagħad tal-prodotti li qed nieħdu minn naħla Maltija u ovvjament inkunu qed nirrovinaw ukoll dill-ispeċi li aħna suppost gburin biha, aħna suppost gburin bil-prodotti li għandna, kważi kif semmejt fil-bidu di relazzjoni li hemm intima bejn in-naħla Maltija u l-Gżejjer Maltin u xi drabi nkunu aħna stessi li qed intuha bis-sieq. Ekku, jista' jkun illi ir-raġuni għax inti semmejt is-snin design, eċċetera, meta anke l-produzzjoni tal-asel żdiedet ħafna aktar tant li bdejna nimportaw in-naħal minn barra, probabbilment ikkorreġini inti waħed mill-fatturi kien l-effett tat-turiżmu, it-turisti li jixtru l-asel, mela allura jiena mhux sempliċement irid nipproduċi asel għall-lokalità tiegħi, għal dik il-firxa ta' persuni li huma klijenti għala tas-soltu, imma f'daqqa waħda li jista' nofru ħafna iktar asel l-barrani. Jista' jkun li kien fattur dak li qed issemmi inti, imma l-iktar waħda li tissemma ovvjament għal din l-importazzjoni ta' naħal minn barra huwa li naħseb b'mod inkorrett. Ħafna minn naħal jaħsbu li biex taħdem bih u miegħu in-naħal Malti u daqsxejn aggressiv. Allura jgħidlek mhux ħan irriskja noqgħod itin it-tingiż da anke biex taħdem miegħu, allura iġibu naħal minn barra li forsi u daqsxejn iktar komdu biex taħdem bih. X'nifmu b'komdu? Komdu illi, per eżempju, mela, għax titiħu kollox f'kuntest din tal-aggressività. U din saru studi ġifieri illi l-aggressività veru forsi ikun daqsxejn iktar aggressiv in-naħal Malti. Ovvjament fil-kuntest illi dan huwa naħal. Rifless tal-personalità Maltija. Naqbel nis-sekonda. Għax bħal meta aħna nkunu qegħdin moħħlin fit-trafik fis-sajf u din tibda taqbżilna ftit taf kif. L-istess ħaġa naħal Malti. Dan huwa kreatura insett illi ġie mrobbi għal dan l-abitat ta' aks kollu. Mbagħad immur jiena prosuntus noħodlu l-asel dak l-oġġetti li tant ħadem għalih. Ġifieri ċert element ta' aggressività kważi huwa understandable ovvjament. Napprezzaw ukoll li fl-modi din il-mit ta' ħafna aggressività forsi kienet tkun daqsxejn iktar magnified, speċi mkabbra ekku. Għax kienu jaħdmu bil-qolol. Il-qolol daw kienu jisom vażuni tal-foħħar, mela qabel ma kienawx kaxxi tan-naħa, ma kienawx il-beehives illi illum il-ġurnata prattika hija illi inti trabbi n-naħal tiegħek fil-beehives. Fil-beehive kun hemm il-frames u hemmhekk inti kollok il-kolonja, tajjeb, u anka biex taħdem biha l-beehive hija ħafna iktar komda, ħafna iktar iġenika. Fil-passat ma kienawx l-injam bħala materja prima vera kienet għolja. Allura x'kienu? Kienu tuża l-fuħħar. Allura kienu tużaw dawn il-qolol li kienu strutturi son vażuni, tajjeb illi kienu mbagħad jitqedu fil-imġiebaħ, il-miċbħa, apiary bl-Ingliż. U di bażikament imma sfortunatament li kien jiġri huwa li meta inti mbagħad ikollok bżonn taħsat l-asel mill-qolla tiegħek, titkissrilhom letteralment id-dar kollha tagħhom. Allura forsi tapprezza li l-idea ta' aggressività ġejja minn dol prattiċi antiki. Ikisser il-qolla? Mhux ikisser il-qolla, jkissrilhom id-dar li huma jkunu bnew fil-qolla. Allura ta' prezza ovvjament meta nkunu qed naħdmu bil-kaxxi llum il-ġurnata m'hemmx għalfejn ittellef il-kolonja kollha. Taf kif? Tiftilhom, toħdilhom il-frames illi jkunu blasel u tħallihom hemmhekk. Tajjeb. Imma peress li l-użu tal-qolla anke biex taħsat l-asel kien daqsxejn iktar distruttiv. Din l-idea il-naħal ta' Malta huwa daqsxejn iktar aggressiv allura. Ġejja minn hemm. Jaf ġejja minn hemm għandha l-ruq tagħha hemmhekk. Allura issib naħal li jgħidulek isma' ħanimporta mela naħal minn barra. Għax huwa iktar komdu biex taħdem bih. By the way imma, anke issa li kif tefaħħieli? Rajtu li senta. Anke issa ġiet ġifieri korroborata minn studji xjentifiċi illi f'termini ta' produzzjoni, f'termini ta' reżiljenza ġifieri kemm hu kapaċi jgħix anke waħdu.
in-naħal. In-naħla Maltija fil-Gżejjer Maltin dejjem huwa l-aqwa. U raġuni hija kważi sens komun. Jaf l-ambjent. Ekku, għax evolva fil-Gżejjer Maltin mod naturali. Jiġifieri għas kien il-bniedem li għalmu evolva b'mod naturali. Tajjeb. Jiġifieri u l-idea li kien hemm l-inset nazzjonali hija li kien hemm bdil fil-mentalità minn ħala wkoll għax ċert arfin sfortunatament naraw li qasna ħala ma jkollhom ċert arfin illi u anka fil-pubbliku ġenerali illi illum il-ġurnata ovvjament napprezzaw illi għandna qasel Malti. Imma ma morrux iktar lilin. Qasel Malti magħmul minn naħla Maltija. Kemm ikun prodott iktar autentiku, aħna li nafu u anka l-istudji li jgħidulek illi sottospeċi differenti anka tan-naħal jagħmlu qasel differenti. Jiġifieri ara kemm għandna nkunu iktar gburin dal-qasel li hu produċut minn naħla Maltija li tinsab biss fil-Gżejjer Maltin. Ara, xaffarijiet speċjali, illi xi drab mhux qed napprezzaw biżejjed. Debora żgur illi min qed isegwina bħalissa anke mill-kummenti illi deħlin kont qed jgħid kemm qed jitkellem passjoni u b'imħabba fuq dan is-suġġett. U forsi ħafna għaqdiet l-ikbar diffikultà tagħhom hija li jattiraw żgħażagħ bħal manna eżempju ċara hawnhekk ħanużak bħala eżempju dilin. Illi verament f'dak li kont jagħmlu anke jekk hija xi ħaġa volontarja ipoġġu qalbhom. Ġifier tisimgħu titkellem, jista' jitkellem jibqa' dej saħda. Les kemm hu suġġett li jitkellem bih minn qalbu. Kif aktar għaqdiet li jixtiequ li jingaġġaw ħanejt jekk żgħażagħ magħhom fil-volontarjat jistgħu iħeġġu żgħażagħ. Jien naħseb first hand experience ġifieri kif qed jitkellem sabiħ ħafna dilin tajjeb li organizations jużaw fis-sens japprofittaw minn żgħażagħ li qegħdin magħhom diġà li qed jagħmlu volontarjat biex huma wkoll iwasslu l-messaġġ tal-esperjenza personali tagħhom. U lum il-ġurnata nemmen li s-social media ara kemm ingergru fuq u ma xi kultant l-iktar mod aċċessibbli għal żgħażagħ hu jew xi reel jew xi TikTok jiġifieri tajjeb li naħseb ikunu preżenti hemmhekk ukoll organizations in terms of promoting what they do u biex jattiraw volontira ġodda. Ukoll Illi tużaw il-mezzi soċjali? Ħafna nippruvaw ninvolvu ruħna għax ovvjament napprezzaw illi jekk iridu nkunu anka l-affarijiet li qed nagħmlu kif in-nies qed jirċievu dik l-informazzjoni permezz tas-social media. Eżatt tal-mezzi soċjali. U punt li semmejt inti verament sabiħ l-impenn tan-nies fil-volontarjat, l-impenn taż-żgħażagħ huwa s-suġġett. Naraw illi anka fil-fondazzjoni u f'affarijiet apikulturali ħafna minn nies huma nies ta' mezzeta jew saħansitra daqsxejn iktar beta abbanzati, ġifier anka fil-bidja u f'dawn f'serta setturi iktar minn oħrajn forsi naraw illi hemm nuqqas ta' impenn miż-żgħażagħ. U naħseb tajjeb li nżommu saqajna mal-art li tajjeb li nippromotjaw l-attivitajiet li għandna f'moħħna ma nkunu wkoll realistiċi għax iż-żgħażagħ bħal anka forsi nies ta' ikbar fl-età ikollhom il-life commitment tagħhom. Jiġifieri mhux jekk ħajtflu għall-volontarjat ikollhom dik il-ħaġa biss, jiġifieri tajjeb li l-organizations jipprovdu kemm long term opportunities u anke forsi short term għax forsi dak li jkun ma jkunx jiflaħ iżhom dak il-commitment jinnaf ta' sena, forsi għandu dax-xahar għandu naqra ħin fidejh, so tajjeb li l-organizations ikunu flessibbli biżejjed li jipprovdu tip differenti ta' opportunitajiet ħalli dak li jkun ma jaqtax qalbu milli jipparteċipa. Tieħdu volontiera magħkom intom? Konna minna fażi li nieħdu wkoll volontiera u ġeneralment l-idea tagħna huwa li nafdawlhom proġett, ngħidulhom isma' għandna din l-idea, din l-inizjattiva, ħudu ħsiebha minn A to Z intom. Eżin, aħna ovvjament ħasbuna hemmhekk bħala support. Imma x'tafdaw. Għax nafdaw u isma' huwa mezz kif anka il-mod personali jibnu dawn l-skills li konna nitkellmu fuqhom. Inti semmejta. Punt ieħor, illi messaġġ li żgħażagħ issa dirett lilhom. Litteralment ma jibżawx jinvolvu ruhom. Ħalli jkunu jinvolvu ruhom jgħidu isma' provajt u kif qalet Debra forsi mhux ekku dan is-suġġett mhux għalija ħniprova xi ħaġa oħra. Imma along the way it-talimiet tant ikunu sirja. Il-connections li tagħmel networking li tagħmel tant ikun worth it illi mbagħad tħares lura u tgħid ma kienx ħin mitluf. Imma ħin illi minnu akkwistajt dawn il-connection soċjali ġodda, ħbib ġodda, skills ġodda,
kwalitajiet ġodda, ġifieri. Aktar kmieni inti semmejt li ħafna minn nies fl-agrikoltura, fil-bidja, forsi l-lum il-ġurnata għandhom ċertu età, mezz'età, akbar, u fil-bidu wkoll semmejt persuna partikolari li jenkom, u anke miftit riċerka li għamilt jien ukoll, per eżempju rajtkom tagħmlu intervisti ma' naħħal li għandu ftit età mhux ħażin ukoll, naħħal kombinazzjoni kont mort intervistaħ jiena lbist l-apparat, mort ma' naħħal ġifieri. Kif tara anki f'dan it-traġitt tiegħek f'dan kollu l-importanza ta' dawn il-valuri li tinsemmu, ma dawn huma valuri f'dan il-każ interġenerazzjonali li qed jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Prosit. Jien naħseb illi mhux qed nagħmlu enfasi fuq dan il-punt biżejjed. B'mod skiet, ġifieri b'mod il-ħin jgħaddi, iż-żmien jgħaddi fuq kulħadd. U niġu nfittxu din l-expertise li għandhom dawn in-nies u ma nsibuhiex. Ġifieri qed nipprovdu avenues biżejjed biex dawn kif qed inti l-skills interġenerazzjonali li pereżempju f'termini apikultura ma sibx biss li l-individwu jkun naħħal imma missieru, it-tiju, in-nannu. Ġifieri ara kemm snin ta' esperjenza individwu wieħed mhux l-esperjenza tiegħu biss, plus li kun ġab mant nies li ġew qablu. Qed nagħmlu biżżejjed biex daw l-skills. X'inhi anke bħala soċjetà ġifieri b'mod wiesa'. X'inhu ma' prioritajiet illi bħala soċjetà qed nagħmlu? F'termini ta' agrikoltura pereżempju, qed nagħtu biżżejjed inċentivi biex is-sena tal-agrikoltura tibqa' jew qed intuha bis-sieq. X'inhu ma' prioritajiet? Inti taħseb li tintuha bis-sieq? Bħala soċjetà b'mod wiesa' inħoss li xi drabi iva ntuha bis-sieq u anke l-iżvilupp li tara tgħid Meta tara li Ekku. Apparti il-fatt li anke f'termini ta' produzzjoni issa dik fejn għandek meddalqa f'termini ta' produzzjoni jekk ħadija tiżviluppa di mhux ħatibqa' tirrendi xejn. Tajjeb, ħlief ovvjament il-flus li tkun għamilta jekk beħħejta, number one. Imma ovvjament tapprezza li f'din il-meddalqa kienet forsi tissapportja familja familja bidwi li kellu familja tiegħu. Ma ninsewx ukoll il-flora l-fauna li kien hemm f'dik l-erja tal-medda ta' għalqa. In-naħa li tiġi affettwat minn dal-iżvilupp kollu. Qed tiġi affettwat. Huwa forsi wieħed mill-fatturi indiretti kif qed tiġi affettwat, imma jekk inti għandek insett illi biex jgħix għandu bżonn il-fjuri u dawk il-fjuri mhux issibhom, x'ħan nagħmlu? Jiena bħala naħħal. U l-frott per eżempju. Prosit, is-servizz ekoloġiku li f'Malta noħduh for granted għadna llum il-ġurnata illi ma ssibx barra minn Malta ssir. Li kollok bżonn inti għandek għalqa mimlija frott, imma minħabba pestiċidi, minħabba ħaġa oħra, m'hemmx biżżejjed dakkara biex dak il-frott jiddakkar u jiena jkolli frotta bħala bidwi. Allura x'nagħmel? Nikri s-servizz tan-naħħal. Barra minn Malta. F'Malta dik għadna ma narawiex, għax forsi id-daqstana b'xi mod jew ieħor dejjem jirnexxilna ndakru l-frott, ġifieri, imma rridu nersqu lej punt illi konna bżonn dawn l-affarijiet biex nieħdu azzjoni prekazzjonali biex ma naslux hemmhekk. U dik il-mistoqsija tagħna. Aħna bħala soċjetà fejn kif qed nimxu? Passi ta' mitigazzjoni meta tkun daħlet il-problema mbagħad nippruvaw nillimitawha kemm nistgħu, jew qed nieħdu prinċipji prekazzjonali biex anke nafu problemi li se jkun illi għax problemi li qegħdin hemm barra f'pajjiżi oħrajn illi ma naslux għalihom. U qed insemmu ġifieri aktar kmin nitkellmu fuq l-isfidi. Semmejna mela għandek importazzjoni. Importazzjoni li huwa ta' primarja kif qed ngħidu ħabba taħlit. Jista' jkollok l-iżvilupp. L-iżvilupp illi kif qed ngħidu. Xi sfidi oħra? Sfidi oħrajn illi pereżempju rajna b'sens wiesa ġifieri tibdil fil-klima u li tajb insemmuha għaxija kurrenti u pereżempju issa da żminijiet rajna ftit xita, ma rajna eżin snin qabel fejn x-xhur tax-xitwa fejn suppost għandha dik it-tip ta' xita fejn imbagħad tara li ma jkun hemm rajna on record ġifieri snin l-moddija li għadhom kif għaddew li kienu snin niexfa.
snin xieġifieri, mela mhux ħajkbru flora. Dawn id-dakkara li għandhom bżonn jiklu minn fuq il-flora mhux ħajsibu ikel, plus ukoll naħal tal-asel li minn nieħdu l-asel illi mhux ħajkollhom biex jagħmlu l-asel. In-naħħala mhux ħajkollhom prodott xi bieħu. Jiġifieri f'kuntest ukoll illi again fil-klima ta' Malta l-iktar sottospeċi tajba biex tkabbara f'termini ta' apikultura hija naħla Maltija. Għalfejn nafu li aħna naħla Maltija tajba tant u jekk inti għandek bżonn tuża għodda li tiflaħ timmanġġja dawn l-affarijiet, għalfejn ma tużax in-naħla Maltija mbagħad. Issues oħrajn ta' pestiċidi pereżempju. Qed nieħdu l-prekawzjonijiet biżżejjed fl-użu tal-pestiċidi, il-bdiewa huma marfin, in-naħħala huma marfin kif ħajrealizzaw li n-naħal tagħhom qed jiġu affettwati mill-pestiċidi, pereżempju, il-balt taż-żunżan. Il-balt taż-żunżan hemm ħafna xi ngħidu. Ħafna. Għax jaffettwa ħafna nies, ġifieri se jkun nifqu għal waqfa qasira għaliex inkella ħan niftħu ktieb ħafna kbar jekk nabduha fuq il-balt taż-żunżan. By the way, ikompli ma ftit ieħor, illum qed niddiskutu il-valuri tal-volontarjat, il-preservazzjoni u l-protezzjoni tan-naħla Maltija u dak kollu illi anki iġib miegħu dan is-suġġett u anki naraw is-sbuħija tal-agrikoltura u kemm ta' min napprezzaw il-bdiewa ir-raħħala tagħna u tant sagrifiċċji illi dawn jagħmlu biex aħna jkollna prodott frisk u lokali. By the way, ikompli ma ftit il-ħin ieħor. By the way, jippreżenta Gabriel Lija. By the way, ikompli l-lum qed niddiskutu naħal u ħafna suġġetti marbutin ma' dan kollu kif anki interessanti wkoll li hemm żgħażagħ impenjati wkoll f'dan il-qasam. Debora, forsi taqsam magħna inti bħala ħaddiema ma' żgħażagħ youth worker kienx hemm xi esperjenzi fejn iż-żgħażagħ għamlu volontarjat anki waqt il-ħidma tiegħek bħala youth worker u anki rajt bidla pożittiva fihom biex ninkoraġġixxu aktar volontarjat. Mela, l-Aġenzija Żgħażagħ toffri servizzi differenti lil żgħażagħ differenti, imma bħalissa qiegħda involuta ħafna fil-programm tal-Youth.Inc li huwa Life Skills Program ta' 3 snin u kull sena żgħażagħ jimxu ma' curriculum non formali. Bħalissa flimkien mal-kollega tiegħi, Kajli, nselmilha milaw. Nselmula sewwa. Qed nakkumpanjaw iż-żgħażagħ ta' 3 sena u fit-3 sena żgħażagħ għandhom attività fejn joħolqu proġett soċjali flimkien mal-youth workers. U dal-proġett soċjali kien jinvolvi set ta' sessions ta' volontarjat, ġifiri flimkien għażilna identifikajna organizations fosthom Soup Kitchen, Community Police, iż-Żak Malta u Dar ta' Providenza u fihom iż-żgħażagħ wettqu għatt ta' volontarjat ġifieri. Ix-xogħol varja minn community work, jikinsu fil-ġonna tal-kunsill lokali, jaħdmu mal-Community Police, ġifieri daw kollha skills li kieku ma kellhomx l-opportunità ma kienux jinvolvu ruhom fiha qabel. Kien hemm ħafna tgergir meta semmejt eżempju anke qabel li kienu jistaqsuna dan ħanitħallsu għalih, le mhux ħanitħallsu għalih imma ħanirċivu xi affarijiet oħra. Jiġifieri anke wara is-sessions kien ikollna evaluation u reflection ta' kif tkun marret is-session. U jisu hemmhekk jidħol ir-rol tal-youth worker fejn jgħin liż-żgħażagħ jipproċessaw x'dejjaqna, x'ma dejjaqniex, x'sejna minna ħjar darb'oħra, so forsi hemmhekk ikun hemm dik il-processing kif inħobbu ngħidu aħna biex ngħinuhom jifhmu għalfejn għamilna dax-xogħol mingħajr ħlas. Grupp ieħor li bħalissa qed iwettaq xogħol volontarju huwa il-B Group. Dan il-grupp huwa Mhux bi naħla sewwa. Inserta pun intended. B to B. Dan il-grupp huwa Kienet ment to be ċejta. Veru. Dan il-grupp huwa jikollabora mal-Down Syndrome Association Malta fejn kull nhar ta' 2 jiltaqgħu l-Aġenzija Żgħażagħ daw il-grupp ta' żgħażagħ imma jienu l-kollega tiegħi issa la semmejtu l-oħra nsemmil din il-Dajjen nsemmilha minha. Nsemmulek. Fejn jienu Dajjen akkumpanjaw dal grupp ta' żgħażagħ waqt volontarjat bħalissa. Iddeċidejna li ninvolvuhom fil-volontarjat għax ħafna mid-drabi iż-żgħażagħ jiltaqgħu l-Aġenzija Żgħażagħ u jisu aħna xtaqna li dawn iż-żgħażagħ jintegraw fil-komunità u ħsibna li permezz tal-volontarjat tkun esperjenza ħelwa fejn huma jaħdmu ma' nies oħra fosthom il-YMCA qed naħdmu ħafna magħha bħalissa u l-Mount St. Joseph ħanikollaboraw in terms ta' gardening. Ġifieri iż-żgħażagħ jkunu qed jagħmlu xogħol volontarju magħhom. Kun hemmen li
minkejja iż-żgħażagħ għandhom il-passi tagħhom u forsi kulħadd hu differenti sakemm jaqbad ċertu ritmu. Tajjeb li jiġu esposti għal din ir-realtà x'isu kemm ħaddhom fil-babil tiegħek, ġifier tajjeb li U kemm sabiħ anke li dawn il-laqgħat jibdew siru b'dan il-mod. Eżatt. Għandi mistoqsija għal Debora, x'inhu ma l-etajiet taż-żgħażagħ li ġeneralment fit-tielet sena ġifier l-aħħar waħda jekk qed nifhem sew din. Ekku, tal-juddoting, l-Aġenzija żgħażagħ toffri servizzi żgħażagħ bejn 13 u 30 sena. Imma dan il-programm partikolari tal-Youth Dotting bejn 16 u 21 sena il-cohort jgħad. Ġifier daw iż-żgħażagħ ta' third years għal minnhom għandhom 20 u 21 jew 19 skont meta daħlu fil-programm. Forsi issa ikun hemm xi opportunità Ta' kollaborazzjoni, Eżatt, definitely, kollaborazzjoni iva. biex jiskopru aktar ukoll dwar in-naħla Maltija u anki dwar l-agrikoltura x'hekk anke qed jagħmlu xi xogħol. Ekku. Fil-ġonna jaf huma wkoll tiltaqgħu. Forsi klom bżonn ċertu naħal. għarfien ta' Eżatt. x'għandhom jagħmlu. Interessanti. Tfajlitu ġuventur illi forsi naħseb preżentament, jekk forsi ovvjament intom l-rwol tagħkom, kemm ħadd gost nismek tgħid illi tipprovdulhom spazju riflessjoni. Illi huwa importanti ħafna. Għaxan drabi jisu tant kemm minħarġa l-oħra li kultant jien il-kollega ngħidu dik ma minniex dik ma riflettejniex sew fuq, hemm bżonn nagħtu iktar spazju Importanza, għalija għax taf ekku. kif isek minħarġa l-oħra jaf taħrab ċertu affarijiet. Forsi illum il-ġurnata naħseb ma jkunux konxi tal-impatt pożittiv li ħallew. U l-impatt pożittiv li ħallew fuqhom dawn l-inizjattivi b'mod personali imma b'dak l-ispazju tar-riflessjoni li tipprovdulhom inti jaħsbu fuq iktar fid-dettall fuq dawn l-attivitajiet u l-frott li ħallu kemm għall-oħrajn b'mod altruisti ġvieru għalhom infushom. Ekku. Kemm hu proġett sabiħ. Din, ferm. Taħseb li l-Maltin japprezzaw il-patrimonju f'sens ftit aktar holistiku. Qed insaqsilek għax tinħass li inti patriot sewwa. Nista' nirrispondilek bħal politiċi. Le, jiena Jew nista' nirrispondilek mod skett. Mhux ġeneralment il-politiċi mod skjetti wieġbu. Mela. Wara li jdumu eternità jdurulek mal-lewża, u ġek. Le. Ma mhux biżejjed naħseb dik ir-risposta, mhux biżejjed. U iktar kemm jgħaddi żmien u iktar kemm innaqru minn din l-identità tagħna ta' Maltin u x'sawwarna. Iktar forsi ara l-ironija fija, iktar kemm jitnaqqar minna l-identità u dak kollu li għamilna Maltin, iktar nirrealizzawa illi mhux qed inkunu biżejjed konxi tagħna nfusna bħala Maltin u forsi mhux qed nieħdu l-inizjattivi biżejjed, l-inizjattivi tagħna personali u anke b'sens wiesa f'soċjetà ġifieri illi din l-identità tagħna li għandha bżonn nipproteġuha. U aktar kmin inti semmejt dawn ir-rabtiet bejn in-naħal u l-postijiet. U anki mal-klim. Ma nafx għandek aktar eżempji x'taqsam magħna. Aktar eżempji, mela, li semmejt id-duqqajs u joffroħ, hemm ukoll mbagħad illi wieħed tgħid l-espressjoni jaħsad l-għasel. Ġeneralment ukoll side note illi fl-modi l-għasel kien jinqata meta kienu għadu qed jitrabba fil-qolla nar Sant'Anna. Jidili tiġi fi 17 u 20 ta' Lulju. Imma il-festa ta' Sant'Anna kienet tradizzjonalment marbuta ma' meta jinqata l-għasel. Tajjeb. Taf kienu jgħidu mbagħad? X'kienu jgħidu? Għandna l-għasel. Mhux hekk imbagħad. Hekk kienu jgħidu probabbli, hekk kienu jgħidu. Jien naf ukoll ir-reġina l-ħaddiema tagħha il-bal tan-naħla mhux bal ta' Żunżan, bal tan-naħla. Li huwa wkoll għax in-naħal nistgħu nsibuhom fi 3 kasti partikolari tajjeb. Għandna reġina, għandna l-ħaddiema u għandna l-bal, ir-raġel. Tajjeb, li da xogħol huwa li jammar ir-reġina u daqshekk. Dawk in-naħal tal-għasel li naraw fuq il-fjuri dak huma kollha ħaddiema. Illi xogħolhom huwa illi jġibu il-nektar, jagħmluh fasel, inatfu il-kaxxa, jitimgħu lill-reġina, inatfu l-reġina, inatfu l-kaxxa, jekk jaraw forsi li hemm xi xaq fil-kaxxa jissiġillawh b'dak li jgħidulu iż-żaftura, propolis bl-Ingliż. Kemm kelma sabiħa żaftura. Żaftura jgħidula, iva, żaftura.
Ġifieri again terminoloġija oħra illi nsibuha bil-Malti. U biex naqtaw il-kursi ta' semmija tagħna wkoll għax aktar kmini għamilna referenza lih. Dan il-famuż bal ta' Zunzan. Jabal. Jabal. Kif qed jaffettwa l-naħla Maltija wkoll? Ara, l-ewwel nies napprezzaw illi il-bal ta' Zunzan it-terminu xjentifiku għalih Vespa orientalis. Sewa dak huwa l-isem xjentifiku tiegħu. Vespa orientalis. Huwa insett illi fil-Gżejjer Maltin huwa indiġenu. Jiġifieri jinsab fil-Gżejjer Maltin mod naturali. Jinsab f'Malta fil-Gżejjer Maltin, fi Sqallija wkoll, jidirli wkoll fit-tramuntana tal-Afrika wkoll fin-Nord Afrika sewwa. Jiġifieri il-preżenza tiegħu fil-Gżejjer Maltin huwa b'mod naturali. Il-bal ta' Zunzan. Il-bal ta' Zunzan huwa indiġenu. Tant huwa naturali illi f'kotba illi kienu jieħdu records tal-flora u fauna, żgur qed imniżżel hemm ktieb jismu Red Book, insejt nista' ngħaddi l-informazzjoni tiegħu aktar tard. Red Book of Flora and Fauna ta' Malta. Sewa. Jiġifieri u dokumentati rekordjat li fin-1980s kien għadu jinsab il-popolazzjoni f'Għawdex. Kien ikun l-iktar popolari. Fil-letteratura wkoll ma nafx rajtu xi 3 saltniet ta' Giuseppe Aquilina. Jirreferi wkoll karattru minnhom, tifel minnhom, jilab b'dan il-bal ta' Zunzan kien jorbtu ħajta miegħu dal-bal ta' Zunzan u ta' tfal li kienu probabli ma kellhomx biex jilagħbu daw. U kienu jqogħdu jilagħbu ma' dan il-bal ta' Zunzan. Ġifieri anke fil-letteratura ġifieri 3 saltniet minn għalija ġie ppubblikat fl-1938 minn għalija 38. Ġifieri kien ippubblikat dakinhar u anke fil-letteratura qed imniżżel tant kemm hu. Iktar evidenza li huwa naturali fil-Mużew tal-Istorja Naturali fl-Imdina għandhom kampjuni tal-bal ta' Zunzan li minn għalija ġew l-anaf mill-ħamsinijiet laqas fis-sebgħinijiet. Imma ovvjament kienu jżommu records ta' flora u fauna. Hemm il-kampjuni hemm 2 minnhom żgur. Jiġifieri napprezzaw li l-bal ta' Zunzan. Għandu storja wkoll f'Malta. U ġifieri huwa indiġenu. Imma dal-aħħar snin jisu sploda. Issa dal-aħħar snin possibilment minħabba t-tibdil fil-klima li qed naraw. Ambjent iktar niexef. Rebbija li forsi kważi saret iktar jisa sajf. Allura lilu qed iżidlu l-ħin fejn jista' jirriproduċi u jkattar. Sfortunatament ukoll illi antropoġikament, ġifieri kkawżat mill-bniedem ukoll skart organiku li ma narmuhx sew. U dan bażikament jaraħu jgħidha bufe. Jiffanga bufe palma nagħmlu aħna l-Maltin. L-istess jagħmel dal-bal ta' Zunzan. Ġifieri anke b'mod konxu tajjeb illi narmu l-iskart bil-mod tajjeb. Mod responsabbli. Mod responsabbli. Jaffettwa mal in-naħla direttament ukoll. Issa huwa insett li jiekol fuq l-insetti. Huwa jiekol fuq l-insetti l-ħaddiema tal-bal ta' Zunzan. Fosthom ukoll in-naħla Maltija. Tajjeb. Għalkemm napprezzaw, għalkemm meta ġiet iddokumentata n-naħla Maltija bħala sottospeċi unika fix-xjenza, kien hemm miktub mod ċar illi n-naħla Maltija għandha mekkaniżmi kif tipproteġi ruha kontra il-bal ta' Zunzan. Ġu mhux qed ngħidu morru waqtlu l-bal ta' Zunzan. Laqas xejn għalhekk sewwa ċara. Le. In-naħla Maltija fil-behavior tagħha adattat ukoll għal-bal ta' Zunzan, għax ovvjament kienet tgħix miegħu, allura evolvit biex tikkumbattih tagħmel difiża għalih. Tajjeb, imma l-problema tant saret kbira issa l-popolazzjoni tal-bal ta' Zunzan tant kibret illi bil-modi tagħha ta' difiża naħla Maltija ukoll mhux qed jirnexxielha tlaħħaq ma dal-attakk ma dal-assedju li sfortunatament qed jagħmilha dal-bal ta' Zunzan. Jiġifieri napprezzaw ukoll naħħal naf jiena ikoll 15-20 kaxxa naħal tal-għasel Maltin illi minħabba il-problema tal-bal ta' Zunzan inqerdulhom kollha. Mhux ċajta li inti minn għalik għandek il-bal għandek il-produzzjoni tal-għasel, jiġifieri anke f'termini ta' sostenibilità l qudiem għas-settur apikulturali. Ejja jekk jogħġbok nagħmlu xi ħaġa konkreta. U dik qed twasalni għal mistoqsija anke biex nibdew nikkonkludu. Mod prattiku anke minn qed jisma'na aħna
X'nistgħu nagħmlu? Iva, Nistgħu nitkellmu fuq kemmi sabiħa, żaqqa sewda u nipproteġuha, imma x'ħan nagħmlu bil-fatti? Mistoqsija importanti ħafna. Hemm affarijiet illi fil-ċokon tal-azzjonijiet tagħna nistgħu nagħmlu ħafna impatt. Per eżempju, illi fil-galleriji u fil-bjut tagħna inkabru pjanti li huma ta' stok Malti li jħobbuhom id-Dakara, per eżempju. Bħal? Jinnaf, satar, ovvjament, jekk ħatar bis-satar ma mmorrux imbagħad fix-xahar naqlaw is-satar tajjeb, hawn NGOs u entitajiet li jiġbru bil-permessi neċessari iż-żerja tas-satar u dak is-satar mbagħad nkunu nistgħu nkabruh, ġifieri ma nagħmlux imbagħad. Ħerban naħa l-oħra. Ekku, ħerban naħa l-oħra. Imma hemm diversi flora li nistgħu nkabru jinnaf, pereżempju l-klin, il-rosemary, l-ixka ta' Malta, t-tulliera, dawn huma kollha pjanti li jinsabu fil-Gżejjer Maltin u li huma tajbin għan-naħal. Tajjeb, għandna inizjattiva wkoll b'mod konkreta li hawnhekk anke naraw, sfortunatament nkunu għaddejjin fir-rural u naraw mal-ħitan ta' sejjieħ ħafna dal-ħaxix ħażin ngħidulu, l-espressjoni ħaxix ħażin li jkun maqtuħ. Tajjeb, għandna inizjattiva li qed nimbuttaw lill-Kunsill Lokali biex dak il-ħaxix ħażin Fil-virgoletti. Fil-virgoletti. Qed ngħidu lill-kunsilli biex f'ċerta perjodu tas-sena l-inqas ħalluh għal dawn id-Dakkara fosthom in-naħla Maltija. U jiena hawnhekk inħeġġeġ lill-kumment nismana biex jekk jaf li fil-lokalità tiegħu dal-ħaxix ħażin fil-virgoletti qed jinqata' ikellem ukoll il-kunsilliera tiegħu li jew is-sindku li fl-aħħar mill-aħħar huma rappreżentanti tagħna. Tajjeb, biex suppost kollha informati l-Kunsillu Lokali, tajjeb, imma le, anke bħala ċittadini konċernati mmorru nkellmu ma' kunsilliera biex tittieħed azzjoni mill-iktar fis possibbli biex anke din ir-riżorsa ta' ikel għalihom tibqa' hemmhekk imqara għal perjodu tas-sena partikolari, tajjeb. Ġifieri dawn ma kollha affarijiet żgħar. Ekku. Bħalli wieħed ikollu xtieli, fjuri, Prosit. insemmu xejjex. Punt ieħor illi dawn ix-xtieli li konna peress illi huma adattati għal kondizzjonijiet Maltin. Kważi għasem għalfej inti tintrabat tintriga li toqgħod issaqihom ħafna mid-drabi. Għax tant evolvew għal kondizzjonijiet Maltin illi anke f'termini ta' maintenance m'għandekx għalfejn toqgħod tħabbel ħafna rasek inti. Forsi sakemm jikbru ftit minn sapling jisiru daqsxejn konsolidati, imma mbagħad forsi tħallihom għarrihom hemmhekk u jibqgħu jgħixu. Jiġifieri anke f'termini ta' manutenzjoni. Ekku, huma pjanti li huma sbieħ xorta waħda, pjanti li għamlu fjuri li joġbu li Dakkara u l-naħla Maltija, u pjanti li anke f'termini ta' manutenzjoni ma għandek bżonn ħafna. Għal-fondazzjoni, xi pjanijiet hemm konkreti u x'aspirazzjonijiet, ġifieri ħlomtu li n-naħla tkun inset nazzjonali wasaltu. Hemm xi ħolm ieħor. Mela, ara, per eżempju fil-futur viċin ġejna mistednin għal-konferenza barra minn Malta għax taħsbux li din hija problema tal-Gżejjer Maltin biss. Palma għaw naħal Malti, għaw naħal Sqalli, għaw naħal Grek, għaw naħal ta' Spanja. Ġifieri din hija problema globali. U ġejna mistednin biex imorru f'dil konferenza per eżempju biex naqsmu x'għamilna aħna fil-Gżejjer Maltin, oħrajn naqsmu l-idejat magħna. U hemmhekk kien hemm networking biex ovvjament. Dan it-taħlit. Ekku, mod internazzjonali ġifieri. Palissa wkoll qed nagħmlu inizjattiva illi ħadna fondi mill-settur tal-volontarjat Small Initiative Scheme illi qed nagħmlu wkoll kanzunetti dedikati lill-udjenza daqsxejn iktar żgħira. Ġifieri qed ngħidu minn etajiet ta' 4 snin sa 8 snin u qed nipproduċu 3 diski partikolari ħalli anka ikonna dawk l-interazzjonijiet ukoll ma' tfal. Ma' tfal ħalli anka minn ta' żgħira nibdew inrawmu fihom dawn l-apprezzament ukoll lejn naħla Maltija u b'mod wiesa lejn id-Dakkara l-ispeċċja nazzjonali. Ġifieri dak huwa proġett li ħadna l-fondi għalih u li qed naħdmu fuqu bħalissa. U l-ambizzjoni u x-xewqa tagħna hija illi għada pitada kważi jiena nara illi jekk nilħqu l-naħla Maltija tkun konservata u protett għal żmien fit-tul, kważi nistgħu nżarmaw aħna bħala fondazzjoni x'ikunu għamilni xogħolna.
U Imma fadli la dik il-ġurnata tasal, tajjeb bħala fondazzjoni inxolju, għax letteralment ikunu għamilna xogħolna. Imma sakemm ovvjament naslu għal dak il-punt fejn in-naħla Maltija tkun olistikament protetta, ħanibqgħu nagħmlu dawn l-inizjattivi biex fosthom dawn l-engagements ta' għarfien ħalli anka fl-udjenza u fin-naħħala u f'kull stakeholder li għandu x'jaqsam man-naħla Maltija nkomplu nrawmu u nħeġġu din. Sadattant id-daħdem daqs balħija bħali sewa. Ekku. Dilli, grazzi ħafna. Grazzi lilek Gabriel u grazzi wkoll il-Debra Ekku. li qasmet Grazzi. magħna il-xogħol ukoll li qed tagħmel mal-Aġenzija Żgħażagħ Ferment Prosit. Ħandaħlu Tantiħor. ko-prezentatur, taħseb, jinqala. Vera. Mela, tħajjar jena Gabriel. ħanajd U l-ewwel darba qal. Ikun hemm xi vacancy għajdi. Ejja, u passjoni kbira, Kien hemm xi vacancy. mhux biss għan-naħal imma anki jekk għal-mod tajjeb ta' kif ikkomunikajna wkoll Nirringrazzjak. il-messaġġ u nħeġġu l-istemmija tagħna wkoll biex jieħdu interess f'dan is-suġġett ġifieri morru fitxu fuq din il-fondazzjoni, fakkarna l-isem tal-fondazzjoni. Fondazzjoni għal konservazzjoni tan-naħla Maltija. Daqsxejn twil, imma ovvjament fl-isem fit-tilu tagħha tifhem għal xi aħna ġejna formati. Ekku. U kif tkunu hemm fitxu RTK 103, fuq Mela, Instagram tistgħu tfittxu 103 by the way, u fakrukom ukoll dan il-programm tistgħu issibuh mod digitali wkoll wara, ġifieri on demand tistgħu tidħlu kemm fuq Newsbook TV jew inkella tistgħu tidħlu sempliċi ħafna fuq YouTube tfittxu Newsbook Malta fis-sezzjoni tal-programmi tfittxu by the way tistgħu issibu dan il-programm terġgħu tisimgħuh u anki taqsmuh moħrajn. Jiena Gabriel Lija, nirringrazzjakom u nagħtikom il-kumplament tal-lejla tajba. By the way, jippreżenta Gabriel Lija.